Gilda. Ridgepoint. Redelmar. Is-sera ta' tajba u nilqakom għal primetime tal-lejla l-ewwel primetime tal-ġimgħa u nistgħu ngħidu wkoll l-ewwel weekend tax-xahar ta' Ottubru għadda wkollu x'vera ħafna preferaw li għattaw dan il-weekend billi jitlu naqa fil-rutina ta' xitwa fl-attivitajiet tal-weekend ta' xitwa, pero kien hawn min għadu qed jiddendel mas-sajf u jipprova wkoll jagħmel l-attivitajiet tas-sajf. Il-mistieden tiegħi llejla għal din l-ewwel edizzjoni ta' primetime ta' din il-ġimgħa. Sar missier l-ewwel darba meta kellu 21 sena. Jibża minn frotta tas-sajf u ma temnux li għandu ħafna mid-dettalji tal-funeral tiegħu stess diġà preparati. Nilqa' ħdejja lill-attur Daniel Attard Portugues. Nsellim lek Daniel. Hello. All right. Sena ta' tajba tista' takkomoda ruħek. Daniel, jina bħal ma' għamel dejjem ikolli bżonn naqra dettalji. Tafx qiegħed ngħid bejn u bejn ruħi. Naħseb minn meta għandek il-mustaċċi għadna ma ltqajniex. Le, jiena. U għandi naqa' mistoqsijiet fuq dawk il-mustaċċi minn ftit ieħor. Kulħadd tisaqsik jaqgħu. Isma' storja fuq. Issa mu kun jom. Daniel Attard Portugues. Data ta' twelit. 11th August 1972. Mela twilit l-għada ta' San Lorenzo taħt l-istilla ta' Leo. Eżgur ma nagħmel. Fejn inti mwieled den? Imwieled Blue Sister Sliema. Sliema, residenti. Residenti Pieta. U professjoni. Professjoni għamil żmien twil nagħmel id-dwiefer. Nail technician. Waqaft, issa nail technician. Nista' waqaf kważi għal xejn, issa qiegħed impinġi nibni s-settijiet u dawn l-affarijiet. Inti taħdem il-Malta Film Studios, le? Yes. Da s-sajf kien sajf impenjattiv għalikom tal-Malta Film Studios. Ħafna. Kelkom ħafna xogħol fit-tankijiet u fosloħra ħdimtu fuq series Ġermaniżek ma' series. Ija, dażbut. Dik kienet it-tieni serje tal- it-tieni serje li ta' dan is-series li ħadmu għaw Malta. Titratta dwar storja ta' submarino. Ta' submarino tal-gwerra. Storja twila ta' fuq ġifieri. Ta' qabel il-gwerra, le? Eżattament, minix ċert, ma naħseb li Second World War dak kien hija. Xi ħaġa kienet. Second World War. Jien għandi kurzita, ovvjament, għal dażbut kellkom tippreparaw diversi maltempati, tempesti. Dak xogħolna proprja. Meta tkun qiegħed fit-tank u tkun qegħdin tiffilmjaw. U ovvjament tiġi kreata tempesta. Tinħass li jkun hemm tempesta jew kellha tkun tidher li hija film set. Le. L-ewwel ħaġa hemm ġiex tankijiet. Hemm tank li huwa deep tank, x'tlet solari minn għalija. U hemm l-ieħor shallow tank, shallow fidaq sa hawnhekk tax fi jintela. U wiesa' ħafna isu football pitch. Issa f'dak il-football pitch għandna magni wave machines, hemm rain towers, kunu xi tliet solari għalinek, xi solari żgur. Jitfgħu l-ilma, fannijiet bħal tal-ajruplan, skrun tal-ajruplan jitfarriħ kbir u hemm dal-apparat kollu. Issa, meta jkun hemm ovvjament vapur ukoll nafu se jiġri kollox jiġi ppostijat lejn l-oġġett, il-wave machines qed jagħmlulek il-mewġ, ir-rejn jitfa' ix-xita, il-fan itħajjar ix-xita mbagħad hemm it-tip tanks ukoll jintlew ġiex tankijiet kbar mill-għoli u twaddabhom l-ilmew. Meta jieħdu żball film jerġgħu jagħmluha. Sewa. Waqt mal-tempata hemm lokal żball jew le? Hemm tax inti twaqqaf u terġa' terġa' tagħmilha, fim terġa' tibdiha. Toqgħod tistedda l-affarijiet jinx fuqek. Imma le, għax inti normalment meta jiġri żball fuq mal-tembata jkun hemm diġà kollox imxarrab, mhux bħal speċi għadek kemm tħalt fil-maltembata. Għadha mhux daħlet fil-maqandek raġun, ma ħsibtiex ara dik il-biċċa tax-xogħol jiena, ma ħsibtiex. Imma hemm ħafna hemm manka fimni ħafna safety u ħafna precautions għax u divers u dawn l-affarijiet għax hemm. Isma' Den, allura kemm ilek bil-mustaċċi? Ili għamilna season 1 kollu li huwa sena sħiħa tal-Arusa u kellna daqsxejn break ta' 3 xhur, ġifieri u rġejna bdejna issa għal season 2, ġifieri li sena. Ma x'kien ma tqaxxarhomx bej filming session oħra. Ħa ngħidlek għal xiex. Għal grazzja tal-la ħajtek xari jikber bis-sekondi. Fil-fatt għalhekk għandi ma tajtux għax maħabba continuity. Imma jikber malajr, jekk inqaxru l-għada jibda tiela. Imma l-leħja u d-daqna, jekk inqaxru da, għandi 3 xhur biex jiġi. Is-sajn bil-maqlub. Sawa jgħidu. Għasa xaqqaxru. Isma, xem daw jgħidu l-għak n-nis, meta b'daw jgħaraw bil-mustaċċi. Mela, kien hemm bejn ġviri oġobom, kħat jgħidu għaw, ħafna l-bil. Imma dok li għafuni sewa jgħafu li jindi minn gerger
u dej ma joġbunix musa ċi fuq il-nis iġviri fimni, fuq il-nis musa jdej u nibħalek ma dejanix, għansi najt jixraqlu imma fuq il-le ma rittomx fuq il-le, kon najt daka uħosni jek isni imma sa seta me set qaxxarhom la tispiċċa s-seri jek fispiċċa qaxxarhom ħat qaxxarhom mus sezzom ma drajthomx daqshekk den inti tibża frotta tas-sajf tibża mill-ħawħa mill-ħawħa kif tibża mill-ħawħa Ma konċ nibza, konni kollum. Għaddejt minn xi trauma? Imma li naħseb jiena x ma nafx eżatt, imma darba minnhom kilt ħawħa u kienet kiesħa u ħabbat snini mal-għadma. U ddarrast. U minn dakinhar bdejt iktar niddarras, iktar niddarras. U issa saret iddejjaqni kif nara niddarras u ġek ikun hemm id-darna tiegħhom. U jekk jimmaġin eżempju niġi d-dar u nġibblek qoffa ħawħ, jien x'tagħmel? Ma ħnajdlek xejn, ma ġifieri jew naqbad hawn għat-tiegħek, jew nwarrab għalhem minn tapprezzah mal-arrigal jekk twarrab għalhem. Inkun mal-mara pereżempju qed nixtru rant tal-grocer supermarket whatever, u jkun hemm il-frott u taf kif tagħmel tibgħet tieħu ftit minn daw. Sakemm qed nistenna l-mara li waqt li tixtri jien jew neħħihom jew nattihom ġol ħanudda u mhix tiegħek, jien nattihom jew nwarbilhom min-nofs. Daniel, iktar kmeni din nissana rajnik fil-film Limestone Cowboy. Bicċa xol tajba ħafna ta' Take-Two. Storja li titratta dwar Dan Karist li jimlawlu rasu li ħajer baħ l-elezzjoni u kullħat jibda jduru madwaru jikkuljonaħ u jibbuljaħ. U jammina ħafna. U jammina, inti kont qed minn dawk il-bullis. Yes. Li kont ibbuljaħ. Fir-realtà bulli inti? Le, fir-realtà anzi niddejjaq minn bulli. Ħafna niddejjaq. Hawnhekk qegħdin naraw ukoll xi filmati Daniel inti f'dan il-film partikolari ma kontx involut biss quddiem il-kamera però wkoll kont involut f'kreazzjoni. Set armajna biċċiet nis-settijiet, dawwarna pereżempju kien hemm kamra minnhom id-dar ta' Karist fil-kċina l-ewwel għamilniha bħal ta' 1950s u mbagħad erġgħu naqlibniha għall-modern u nerġgħu naqilbuha Ix-xogħol tagħkom Daniel, set designers li tikrew is-settijiet, ħafna drabi min jkun qiegħed jara film forsi ma jagħtix daqshekk każ, però huwa rwol importantissimu sabiex tidħol fil-veru storja. Ħafna, ħafna. Pereżempju jien x'intħall tħaltaw ġewwa qed nara dal-pajpijiet huma xogħol li nagħmel jiena. Imma napprezzax, pereżempju, dawk ħafna nies ma jinnotawx li dawk il-pajpijiet li hemm mal-ħajt stajtu print jajtuhom bħalma jkun hemm ċertu prints. Imma li peress li huma 3D huma vera pajpijiet, id-del li jagħmlu mhux se jkun bħal speċi tiġi aħjar, fimt dawk l-affarijiet iż-żgħar. Semmejt li għamiltu l-kċina tan 1950, sara x'kedda biex issib toaster tan 1950s platti. Tanka cooker u kellna problema. Kif x'tagħmlu minn fejn sibuhom hawn xi Fortunatament hawn ħafna nies hawn Malta hawn ħafna dilettanti li ġemmgħu daw l-affarijiet u forsi jkollhom id-dar wel. U fortunatament ukoll għax dawn mhux oġġetti li ssibhom kullu kien jiġi kiser oġġett. Mhux se terġa' ġibu diffiċli. Imma fortunatament in-nies jgħinu u jisilfuhom lok u fimt jiġifieri. Kuntatt insomma. Li ngħid grazzi jiġifieri lill-poplu għax anka ġili korozzi, kollok korozzi li jisfaw il-flus korozzi antiki, pal Limestone Cowboy, kena escort. Pinna. Pinna li tkun novim. U għet najd li kġu jien bejt nibza nsuqa. Għax tkun ikkurata ta' U bdejna nsuqa u għaw niftħu nal-qu l-bibin u niftħu għax kat egen. Nerġifta ħarġa su. U kull darba ta' fqalbek. Ma għalenna xej bħas fieċi ta' fkif u ta' jena ħati għarja fjaj l-ek le. Ta' fkif dik mus sensib bħal. Daniel, iktar kmini din s-sena fa' wissu kienem storja fl-aħbarijiet fejn erba' individwi, erba' minnis mietu l-isptar u ħat mamar sabiex jikrea l-funeral tagħhom. Ħadd mill-familjali, ħadd mill-ħbieb għalhekk l-istat jikrea dak li jsejjaħ il-funeral tal-fqar. Inti għaddejt minn esperjenza simili u smajt storja simili ftit ta' snin. Għandek informazzjoni tajba, għax daw affarijiet li ma jafu. Imma fuqek ħadmet imbagħad bot li ma taħdimx kif taħdem fuq kulħadd. Dej darba mort funeral ta' ħabib tiegħi. Mhux proprju ħabib tiegħi. Preżempju inti, id-dedi tiegħek ma nafx minnu, ma naf lilek. U inti ħabib tiegħi ħafna u mit missieru dal-persuna u b'rispett tiegħek ġejt il-funeral, tifhem. U waqt li qiegħed hemm jiena ntfajt daqsxejn lura ma naf il-ħadd minnhom li fil-persuna. U qed nara funeral
ta' xi ħadd ieħor hawn qed jitfnu għalli l-persuna minn kien jew minn kien qed ixlaqasna fik ix mara nsejt issa fimni. U kull ma kien hemm il-patri u dawk li jdefnu hawn li niżlu. U qed inħares hekk, u nħares l-hemm u nħares l-hawn u ma ġie ħadd. Ġi minn kien waħdu. Raġel kienet niftakar. Issa ngħidlek għaliex. U dana fettilli jiena t-tara da, ġifieri ħajja sħiħa, ħadd ma ġi, taf kif? Laqas laqas xi ħadd li ħab jeċer li midda, taf kif? Ġi ħadd. U mort hemm. U l-patri baqgħa ħares lejja u qalli tiġi minnu, qatlu le, qalli tafu, qatlu le, u paswiċi baqgħa ħares lejja, paswiċi. Qatlu ħa ngħidlek, qatlu tista' tkompli, qatlu ma ħadd ma wħadd ma ġie ħadd da. Immentu wara dakinhar iddeċidejt li tikkrea d-dettalji tal-funeral tiegħek stess. Ija. Eħe. Għazint id-diska. Għax fil-fatt mbagħad jiena daħlet li ġo moħħi, għad jiena marriċ in a lifetime għad tmutu ma jiġi ħadd taf kif ħajja sħiħa dak iż-żmien kollu. U tafx diska tridu bidoqqu. Ija. Għamilt ktibt poeżija żgħira tad-daħ għax jiena dejjem indaħħa u dejjem inħobb nara n-nies happy u dal-affarijiet allura as a joke but I do want it fuq il-dik tiegħi. Fuq il-lapida? Eħe. Ġifieri għandek il-kitba tal-lapida l-istess. Ija, ktibthom jiena u ħannieżilhom żgur ġifieri. Ktibt tismagħha? Eħe, jdili. Mela. Here lies myself who once had made some people laugh. Now I lay below because I've had enough. Jalla fadlina ħafna biex naqrawhom dan il-kliem, però tajbin ħafna u ngħidlek proża talli ovvjament tħares lejn xi ħaġa li ħafna nies ukoll jibżgħu minnha b'dan il-mod. Frivolu, x'vera. Daniel, grazzi ħafna talli ġejt tiltaqa' miegħi lejla għandi ftit rigali Zara lik anzi l-ewwel rigal li għandi proprjament mhux għalik. L-ewwel rigal li għandi huwa għal Sam u għal Milo. Għalkemm naf li Milo mhux il-kelb tiegħek propja. Il-kelb tal-familja kollha barra tiegħek. Eżatt. Però sen tieħob il-mara, il-mara dak, dak tal-mara. Grazzi għal Royal Canin għandek pet food ukoll kemm għal Sam kif ukoll għal Milo, kif ukoll grazzi għal Berokka għalik għandna numru ta' vitamin sabiex dejjem ta' front tal-ġurnata bl-aktar mod enerġetiku kif ukoll bl-ikbar konċentrazzjoni. Grazzi għal Fjord Vita Cheese Blocks għalik għandek varjetà sabiħa ta' varjazzjonijiet differenti ta' cheddar cheese, żgur li ser tażel it-toma favorita tiegħek, kif ukoll grazzi għal Costa Coffee għalik għandek coffee break li tista' tażlu sabiex tmur tikkrea hemmhekk, forsi jkollok xi brainstorming session hekk għall-film li jmiss tista' tmur hemmhekk u grazzi għalina tkun tista' taħdem naqra iktar bil-kwiet u b'naqra iktar motivazzjoni x'vera. Grazzi Daniel u l-kumplament tas-serata t-tajba. Lilkom it-telespettaturi ħammorru għal fażiera ta' reklami kif niġu lura, eqpo hemmhekk għax hemm iktar affarijiet għalikom.